F'di riflessjoni tiegħi magħkom illum eżisti xtaqt li nirrifletti ftit fuq il-messaġġ ta' l-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Arċisqof Pawlu Cremona, l-Arċisqof ta' Malta, fis-solennità ta' Pentekoste tas-sena 2011. Hekk sena immarkata b'mod partikolari bir-referendum dwar id-divorzju, l-introduzzjoni tad-divorzju f'pajjiżna, u bir-riżultat tiegħu fejn fil-maġġoranza kienu tal-fema illi pajjiżna għandu jadotta il-liġi tad-divorzju. U f'dan il-kuntest ħanidu hekk dan kien il-background soċjali li fiha l-Knisja f'Malta iċċelebrat Pentekoste f'din is-sena. U Monsignor Arċisqof ma naqas milli fid-messaġġ tiegħu għal Pentekoste jagħmel referenza għal din is-sitwazzjoni. Però Arċisqof ma m'għamilx referenza għal din is-sitwazzjoni ġast biex isu jinforma s-soċjetà tagħna fi x'inhi, però kienet iħares lejn iċ-ċelebrazzjoni ta' Pentekoste bħala, jekk nista' npoġġiha hekk, risposta għas-sitwazzjoni li l-Knisja f'Malta tinsab fiha f'dan il-kuntest kulturali u soċjali ta' żminijiet ta' bidla illi illum Malta tagħna qiegħda tgħix. Jekk nista' niġborha f'sentenza waħda li issa nispjegaw u nieħdu siltiet mill-messaġġ tal-Arċisqof, nistgħu ngħidu li l-Arċisqof qed jgħidilna b'mod tajjeb ħafna illi Pentekoste huwa risposta ta' Alla għas-sitwazzjoni li aħna ninsabu fiha. Il-Knisja għandha bżonn, il-Knisja f'Malta teħtieġ illi tiġġedded fiha il-grazzja ta' Pentekoste. U l-Isqof fil-fatt jgħidilna li hekk ħanidu hekk. Is-sitwazzjoni tal-Knisja tal-bidu fejn il-50 l-Apostli flimkien mad-dixxipli kienu magħluqin flimkien imbeżżajn mill-kultura ta' madwarhom. Kif forsi hemm minnhom jgħidilna huwa stess din tista' tkun is-sitwazzjoni tagħna li jekk naraw kultura sekulari, kultura qed titbiddel, kultura li ma tibqax aktar ispirata mill-Vanġelu, minn Ġesu, mit-tagħlim tiegħu kif inhu mfisser mill-Knisja, kultura li qed titbiddel fuq dan il-livell, faċilment aħna bħala nsara f'Malta, Knisja f'Malta, nistgħu nsibu ruħna fis-sitwazzjoni tal-insara tal-bidu, illi ningħalqu minn din il-kultura. Però l-Arċisqof jgħidilna illi l-Ispirtu Santu kif niżel fuq kull wieħed minnhom, u hawnhekk se nikkwota lilu, dawlilhom il-mod kif iħarsu lejn id-dinja. Mela, l-ewwel ħaġa li l-Isqof qed jgħidilna li l-Ispirtu għamel biddel il-mod kif l-Apostli kienu jħarsu lejn id-dinja. Kienu ħarsu leha sa Pentekoste bħala biża', realtà ikbar minnhom illi huma jibżaw minna. Però issa qed jgħidilna illi il-mod m'għadux iħarsu leha b'dak il-mod, m'għadix aktar realtà li tbeżza. L-Ispirtu Santu eżistijej irid jibdel lilna l-ewwel qabel kollox fiċ-ċirkustanzi li aħna qegħdin fihom. Forsi l-ewwel tendenza tagħna tkun li aħna rridu li nibdlu lid-dinja, li aħna rridu nibdlu l-kultura tagħna, li aħna rridu nibdlu s-soċjetà tagħna. Mentri l-ewwel ħidma ta' Alla mhijiex li jibdel il-kultura tagħna, li jibdel is-soċjetà tagħna, li jibdel il-fema tan-nies ta' madwarna, l-ewwel ma jrid jibdel huwa lilna l-insara il-mod kif aħna nħarsu lejn din ir-realtà. Id-dinja ta' madwarna mhijiex teddida għal fidi nisranija. Id-dinja ta' madwarna hija opportunità għal fidi nisranija. Kif se naraw aktar l qudiem. Aħna rridu nħarsu l-Ispirtu Santu li jibdel il-ħarsa tagħna lejn id-dinja ta' madwarna fil-kliem li jgħidilna Sidna Ġesu Kristu, meta jgħidilna Alla hekk ħabb lid-dinja li tgħallibni l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu l-ħajja tal-ejjem. Ir-realtà ta' madwarna aħna rridu nħarsu lejha bl-istess imħabba
li bija Alla jħobba. Alla d-dinja jħobba. Alla jħobb il-bniedem. Fl-aħħar mill-aħħar Pentekoste ma kienx rigal ta' Alla l-Missier permezz ta' Ġesu għall-apostli fihom infushom, imma kien rigal għad-dinja permezz tal-apostli. L-Ispirtu Santu ġie mogħti lilhom biex huma issa kif ħanaraw it-tieni ħaġa li jidinna li l-Ispirtu Santu għamel fihom, ħeġġiġhom qed jgħidilna l-Arċisqof mela t-tieni ħaġa li għamel l-inżul tal-Ispirtu fuqhom, ħeġġiġhom biex jaqsmu man-nies ta' madwarhom l-esperjenza tagħhom. Mela l-ewwel li jibdilhom il-mod kif iħarsu lejn id-dinja. U mbagħad li jaqsmu l-esperjenza tagħhom man-nies. X'esperjenza? Ikompli jgħidilna l-Isqof. L-esperjenza personali ta' Ġesu issa saret iktar qawwija mir-realtà ta' madwarhom li kienet beżagħhom. Mela l-miġġa tal-Ispirtu Santu ittina l-ħarsa ta' Kristu fuq id-dinja. U tridna naqsmu l-esperjenza tagħna ma' Ġesu mad-dinja, man-nies ta' madwarna. Mela eżistijej, l-Ispirtu jiġi mogħti lilna mhux biex aħna nieħdu pjaċir u ngħidu li aħna mtlejna bl-Ispirtu Santu, li aħna għandna l-Ispirtu Santu fina. Issu xi bonus, issu jagħmilna xi speċjali xi nista' barra minn hawn. Jagħmilna biex aħna nagħtu servizz lill-kultura u s-soċjetà ta' madwarna. U x'inhu l-ikbar servizz lin-nisrani jista' jagħti lin-nies ta' madwaru? Hija bħal Marija. Marija l-ikbar servizz li tat l-umanità kienet illi tagħta lil Kristu. U l-ikbar servizz li n-nisrani jista' jagħti s-soċjetà ta' spinna u li jagħtiha lil Ġesu. Int bħala nisrani imsejjaħ li tkun omm kif jgħidilna Ġesu stess. Billi tagħti lil Kristu lid-dinja. Li nagħtu l-esperjenza personali tagħna ta' Ġesu. L-Arċisqof qed jagħmel enfasi li hija l-esperjenza personali ta' Ġesu. Żewġ affarijiet, tliet affarijiet. Esperjenza personali ta' Ġesu. Ħanibdew pass pass. Hija ta' Ġesu. In-nisrani qiegħed hemm biex iwassal il-persuna ta' Ġesu qabel ma jwassal it-tagħlim ta' Ġesu. Ħafna drabi aħna ninsistu fuq it-tagħlim dak li Ġesu għallem, li ċertament bla dubju ta' xejn huwa estremament importanti li aħna rridu nwasslu t-tagħlim ta' Kristu ngħixuh u nkunu eżempju għalih ukoll. Però il-verità ta' Ġesu, it-tagħlim ta' Ġesu, mingħajr l-esperjenza tal-imħabba ta' Ġesu, mingħajr l-esperjenza tal-persuna ta' Ġesu allura, isir pisu toqol għall-bniedem. Isir pisu toqol għalina. Għaliex jiena qed nipprova ngħix dak li Ġesu jrid mill-bniedem, imma jekk mhux f'kuntest ta' relazzjoni ta' mħabba, dan isir toqol għalija, naraħ pis, xi ħaġa ma niflaħx għalija, xi ħaġa li forsi ddejjaqni, xi ħaġa li forsi li tirristrinġili l-libertà tiegħi, ma tħallilix liberu anqas il-libertà kif nifhmu aħna fi żminijietna. L-ewwel maħna rridu nxandru eżistijej, mhuwiex it-tagħlim ta' Kristu, imma l-esperjenza tal-persuna ta' Ġesu. In-nies aħna rridu ngħinhom jiltaqgħu ma' dan Ġesu li jaħfer, li jħobb, li jħenn, li jillibera, li jfejja, li jsalva. U mbagħad wara jistgħu jaċċettaw it-tagħlim tiegħu. Mela il-persuna ta' Ġesu. L-Isqof qed jgħidilna hija li din tkun esperjenza però ta' Ġesu. Jiġifieri aħna ma rridux inwasslu lil Ġesu li tallimna dwaru imma ma nafux lilu. Ġesu tal-bankijiet tal-mużew, tad-dottrina, Ġesu tal-omeliji, Ġesu tal-kodba, Ġesu tat-teoloġi, Ġesu tal-Bibja, meta nifhmuha sempliċement bħala ktieb, ma mhux esperjenza ħajja. Aħna rridu nwasslu il-Kristu li esperjenzajna, kif jgħidilna San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu, dak li aħna rajna, dak li aħna smajna, dak li aħna missejna, dan se nxandrulkom il-kelma tal-ħajja. Dak li inti rajt, li inti smajt, li inti missejt. Dik hija esperjenza. Ifisser li l-kwalità tal-ħajja nisranija tagħna eżistijej mhijiex kwalità dottrinali, Ġesu li tallimt, Ġesu li nagħti. Mhijiex hekk. Hija Ġesu li esperjenzajt
huwa l-Ġesu li jinsejjer nagħti. U allura irridu nistaqsu lil nfusna. Inċ esperjenza ta' Ġesu qed tagħmel? X'inhi l-esperjenza tiegħek ta' Kristu? Jekk tħoss li m'għandikx din l-esperjenza, itlobha mill-qalb il-mulej. Utloba b'sempliċità kbira, jitlu mulej kollok ħnina minni, għax dik hija l-esperjenza li Alla jista' jagħmel li l-bniedem jista' jagħmel ta' Alla. Il-ħnina tiegħu. Il-mulej ħenna lik għax inti midneb u tara l-meravilji tiegħu f'ħajtek. Hija esperjenza ta' Ġesu, però l-isqof ikompli jgħidilna li hija esperjenza personali ta' Ġesu. Importanti li nifhmu din il-kelma b'mod tajjeb, għax huwa kunċett importanti ħafna għall-fidi nisranija. Il-fidi nisranija, maħbubin tiegħi, hija esperjenza personali u komunitarja ta' Kristu. Però mhijiex esperjenza individwali u kollettiva. Ħanamlu daqsxejn daw differenzi, distinzjonijiet biex nifhmuhom. Individwali jiġifieri xi ħaġa jiena u Alla maqtuħ mill-oħrajn. L-esperjenza ta' Ġesu mhix hekk. Hija personali, jiġifieri huwa jien li nesperjenza il-mulej, però f'kuntest ta' komunità flimkien moħrajn. Għalhekk hija personali u mhux individwali, personali u komunitarja, imma mhix individwali u kollettiva, ġifieri hija esperjenza li nagħmel jien, però fih dan komunità. Minnaħa l-oħra mhix esperjenza li tingħata l-komunità hekk mod kollettiv, in-nies daqqa u ma tingħatax lili. Iva jien mod personali, Ġesu kellu laqat personali ma' Zakkew, ma' Nikodemu, ma' l-adultera, ma' s-Samaritana, ma' Pietru, ma' l-armla ta' Najn, ma' Ġajru, ma' l-fejqan ta' bintu, ma' dik il-mara li missitlu t-tarf tal-libsa tiegħu, il-Madalena, kollha esperjenzi personali lill-mulejja tiegħu. U Ġesu jrid jagħtina dell-esperjenza personali. U din li aħna rridu naqsmu. Hija din fejn aħna rridu nibdew nitbidlu eżistijaj. Li aħna qabel ma nwaslu t-tagħlim ta' Kristu, aħna rridu ngħidulhom in-nies dan Ġesu kif jien iltqajt miegħu jew kif iltaqa' miegħi. Dan Ġesu x'għamel fil-ħajja personali tiegħi kif lili qalani mid-dnub. Dak li rridu nwaslu eżistijaj mhux il-kundanna ta' min jgħix f'adulterju, imma qabel dik irridu nwaslu kif Ġesu lilek ħelsek mill-adulterju. Għax aħna rridu nkunu sinjal ta' tama d-dinja tagħna. Jekk inkunu aħna knisja nsara li nikkundannaw id-dnub tal-lum il-ġurnata, biss ma nkunux insara. Il-Kristjaneżmu, l-fidi knisranija, mhijiex fidi li tikkundanna d-dnub tal-bniedem, hija fidi li ssalva il-bniedem mid-dnub tiegħu. Mhijiex fidi li tikkundannaħ fid-dnub tiegħu, imma hija fidi li ssalvah. Mhijiex fidi li tħalli kollox għaddej u tgħid xejn mhu xejn, dak li hu dnub tgħid li huwa dnub. Imma mhux tgħid li huwa dnub iċċabs ma' wiċċ il-bniedem u tħallih jinqered fih. Alla ma jurikx dnubek biex jikkundannak. Il-mulej jurina dnub tagħna biex ifejjaqna u jħlisna minnu. U hekk trid tkun il-Knisja llum. Mhux Knisja li tikkundanna l-ħażin u dnub, ċertament dak li ħażin tgħid li ħażin. Però Knisja li tittur it-triq tal-fejqan, is-salvazzjoni fejn hi stess, in-nisara stess ma jsirux sinjal ta' kundanna ma' sinjal ta' ħnina u salvazzjoni. Għax huma jkunu għamlu esperjenza ta' din is-salvazzjoni. Jekk aħna ma esperjenzajniex il-Ġesu jsalvana, aħna nibqgħu nikkundannaw. Però jekk aħna nesperjenzaw il-Ġesu jsalvana, aħna nsiru knisja li fil-waqt li turi s-soċjetà ta' żminna dak li ħażin dak li tajjeb, però f'dak li ħażin turi t-tama tas-salvazzjoni, t-tama tal-bidla. Dan li aħna rridu naqsmu mas-soċjetà tagħna llum. Pietru li kien jaf xiġifieri jiċħat il-Kristu seta' buċċu minn quddiem imur jgħidilhom il-lut il-dak li intom qtiltu u li qabel kien ċaħdu. Għaliex seta' jitkellem dan il-mod? Għaliex huwa mill-esperjenza tal-maħfira ta' Ġesu li ħafirlu b'mod personali li fil-qawwa tal-imħabba ta' Kristu quddiem id-dnub tiegħu issa sab il-qawwa biex ixandar din l-imħabba juri lil-lut id-dnub tagħhom mhux biex jikkundannhom għal issalbu l-Kristu, le,
imma biex ikunu jistgħu jirċievu l-maħfra ta' Kristu kif irċevija huwa stess. Dan il-Petru, dan hu l-Knisja, dawn huma r-rajja tal-Knisja. Konxi mid-djufija tagħna, esperjenzajna l-maħfra ta' Ġesu fil-ħajja tagħna, għamilna esperjenza tiegħu li jaħfer fija, u allura nistgħu ngħidu s-soċjetà bid-dnub tagħha mhux biex nikkundannawha imma biex kif aħna rċevejna l-maħfra u l-bidla, hekk ukoll is-soċjetà ta' żmienna tista' tirċievi l-maħfra u l-bidla. L-Ispirtu Santu qed jgħidilna l-Arċisqof meta niżel fuq l-Apostli bidlilhom il-mod kif inħarsu lejn is-soċjetà, kif irid jiġri fi żmienna, fi żminijiet ta' bidla fil-Knisja f'Malta. U jrid iħeġġeġ il-qalb tagħna sabiex aħna naqsmu dell-esperjenza ta' Ġesu. Il-kultura li aħna qegħdin ngħixu fiha jkompli jgħidilna l-Arċisqof fil-omilija tiegħu ta' Pentekost 2011 jgħidilna li r-realtà tagħna irridu ma rridux issa hija realtà ta' żwieġ u familja markati wkoll bid-divorzju għalkemm mhijiex ix-xewqa tagħna x'mhix il-pjan Alla l-bniedem. Jgħidilna wkoll li hija kultura illi għall-inqas kif tidher nikkwota l-Arċisqof fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali ħafna drabi hija wkoll aggressiva. Jiġifieri b'xi mod tkun kontra l-Vanġelu, b'xi mod tkun kontra l-Knisja. Din hija s-soċjetà li aħna qegħdin ngħixu fiha. Irridu niftħu għajnejna u naraw din ir-realtà. X'ifisser dan? Ifisser li nibżgħu nirtiraw xejn li le, għalhekk l-Isqof qed iħeġġiġna għal din il-grazzja ta' Pentekoste li kif qed għandha dan il-frott ma nerġax nirrepeti. Però jfisser ukoll, u hawnhekk nikkwota mill-ġdid il-Monsinjur Cremona, li jgħidilna illi l-għażla tan-nisrani għal Kristu ma jistax jgħixha b'mod komdu u mitluqa. Iżda jrid jissieled ġewwa fih fil-familja tiegħu u madwaru biex jgħixha skont il-kelma tal-Vanġelu. Forsi se nkunu konxi illi l-ħajja nisranija eżistijaj hija taqbida. Taqbida. Li nkunu nsara fi żminijietna jfisser irridu nitqabdu kif l-insara tal-bidu tqabdu fl-areni mal-iljuni, tqabdu ma' filosofiji pagani, l-insara tal-lum ikollhom jitqabdu mal-kultura u s-soċjetà tagħna li xi drabi se tkun kontrina. Mhux biex noqogħdu nagħbuha tal-vittmi, mhux biex noqogħdu nitħassru lil nfusna, mhux biex noqogħdu ngħidu wara l-Knisja fiex tinsab. Xejn minn dan huwa kollu diskors li ma jagħmel ġid ma jgħinniex nagħlqu fina nfusna. Imma aħna rridu nirċievu din il-grazzja ta' Pentekoste li tiftaħna quddiem din ir-realtà. Il-Knisja f'dan il-mument ma taffordjax li tirtira u tingħalaq fiha nfisha fil-biża'. Mhix Knisja ta' Alla. Tkun biss Knisja umana. Il-Knisja ma tistax f'dan il-mument tingħalaq fil-biża'. Tiskot u tirrifletti iva, tingħalaq fil-biża' le. Il-Knisja ma tistax u jkun dnub jekk il-Knisja tingħalaq fil-biża'. Ma tkunx aktar Knisja miftuħa għall-qawwa ta' Alla. L-insara fi żminijietna jridu realizzaw li jridu jinfetħu għall-qawwa tal-Ispirtu u ma jirtirawx fis-soċjetà tagħna fuq l-ebda livell fil-commitments tagħna, fil-valuri tagħna, fit-twemmin tagħna. Mhux biġlieda mas-soċjetà, imma b'xieda ta' Kristu lejn is-soċjetà. Din il-bidla fil-kultura u din il-bidla li n-nisran irid jagħmel illum, kultura ġdida tġib realtà ġdida ta' kif ngħixu l-fidi nisranija. L-Arċisqof Cremona ilu jitkellem minna kemm ilu sar isqof. Forsi huwa diskors li l-eċċellenza tiegħu kien qed jgħidilna matul dan l-aħħar snin kemm ilu isqof illi smajnieh ħafna minna mu speċjali fil-visti pastorali li l-Arċisqof qed jagħmel fid-djoċesi tagħna. Però xi drabi naħseb huwa diskors li waqa' fuq widnejn torox. Hija realtà li l-Arċisqof tagħna huwa konvint minna tant li fis-sinodu tal-isfijiet dwar il-kelma ta' Alla, l-Arċisqof ħasem fih, u tkellem huwa stess dwar anka dan il-bżonn li l-Knisja l-inqas fl-Ewropa
Il-mudell tagħha jrid jitbiddel, ma tixtras tibqa' knisja ta' 60 sena ilu, ta' 40 sena ilu, ma tissir knisja tixbaħ aktar il-knisja tal-bidu. L-Arċisqof dan huwa diskors li kienu li jgħidu dal-aħħar 5 snin, però jiena naħseb illi dad-diskors tiegħu waqaf widnejn torox fuq ħafna minna fil-Knisja f'Malta. U naħseb wasal il-mument illi nagħtu widen għal del kelma profetika tal-Arċisqof bis-serjetà. Nixtieq nikkwotah. Fid-diskors ta' Pentekoste għalhekk, fil-laqat li kelli ma' diversi realtajiet tal-Knisja f'dawn is-snin, qedtilkom dan kemm il-darba. Issa wasal il-jum li aħna nħarsu lejn din ir-realtà aktar fit-talb l-Ispirtu Santu u biftuħ lejn il-qawwa tagħha. Qedtilkom dan kemm il-darba. Qegħdin nisimgħuha din il-kelma illi il-mulej qiegħed jagħtina permezz tal-Arċisqof. Nemmnu l-Arċisqof huwa l-persuna li l-mulej tagħna fi żminijietna fil-Knisja f'Malta. Nemmnu li l-mulej dejjem jagħti lill-Knisja il-persuni li l-Knisja kollha bżonn. Jekk nemmnu dan kollu, x'qegħdin nistennew biex naġixxu fuq din il-kelma. Li hemm bżonn illi l-Knisja f'Malta tibdel anke l-istrutturi tagħha jekk hemm bżonn. Sabiex jissir tixbaħ aktar il-Knisja tal-bidu fejn l-insara jistgħu jingħaqdu f'komunitajiet iżgħar dik il-viżjoni tal-Arċisqof biex il-fidi nisranija tagħhom kif iħobb jgħiduha ma jistgħux jgħixuha kontinwament taħt stress fuq ix-xogħol fil-familja dejjem jitqabdu, ma jkollhom l-ispazju li jistgħu jaqsmu l-fidi tagħhom mod liberu ferħan biex jekk jitqawwew ħalli jkunu jistgħu jmorru ixandru il-fidi tagħhom mbagħad fil-bqija ta' realtà li xi drabi kif qalilna huwa stess hija ostili u aggressiva. Biex nagħmlu dan eżisti l-Arċisqof talabna biex nitolbu lill-Ispirtu Santu fiċ-ċirkustanza anke tar-riżultat ta' referendum dwar id-divorzju biex ineħħi minna kull diżappunt jew rabja li aħna jista' jkollna. Ma nistgħux nieħtlu għal dan iż-żmien ta' bidla b'diżappunti u rabja fil-qalb tagħna. Diżappunti u rabja xi ftit b'mod umani konna, il-kol kemm aħna. U nittama li huma diżappunti u rabja qaddisa, mhux diżappunti u rabna ta' ideoloġiji, ta' poter, ta' kisbiet u konkwisti fis-soċjetà. Diżappuntati għaliex il-bniedem f'Malta ma jimxix jew ma jridx jimxi f'maġġoranza tiegħu għal ċirkustanzi oħrajn ma rida Alla lih fejn jidħol iżwieġ il-familja. U nittama li rabja mhijiex rabja ta' interessi personali, imma rabja li kellu Ġesu fit-tempju. Ir-rabja meta wieħed jara li l-dussija ta' Alla, ir-rida ta' Alla tiġi mawġa fil-ħajja tal-bniedem. Però jekk nqaflu f'disappunti u f'rabja ma nistgħux nimxu l-qudiem. Irridu ntolbu l-qawwa tal-Ispirtu biex ifejjaqna minn kull diżappunt uman, minn kull rabja umana, biex inkunu nistgħu nieħdlu u ngħixu fil-verità dawn iż-żminijiet ta' bidla. Tal-boħra nixtieq inkompli nirrifletti magħkom fuq dan il-messaġġ tal-Arċisqof tiegħi. U nixtieq b'tama kbira jekk li sakemm nerġgħu nkomplu nitkellmu dak li samt magħkom illum il-messaġġ tal-Arċisqof totu bis-serjetà. Nixtieq nerġa' niġbru ftit żmien fil-qosor qed ngħidu li Pentekoste, il-grazzja tal-Ispirtu Santu hija risposta li l-Knisja għandha bżonn illum fi żminijietna. Għaliex aħna qegħdin ngħixu f'kultura li differenti minn qabel, kultura li ma taqbilx aktar mat-tagħlim ta' Kristu l-Vanġelu taħt ċerti aspetti. B'dan il-mod għandna bżonn l-Ispirtu Santu ħalli jdawwa l-moħħna, il-mod kif aħna nħarsu li realtà ta' madwarna, mhux bħala teddida ma bħala opportunità, u li l-Ispirtu Santu jina nagħmlu esperjenza personali ta' Ġesu biex aħna nxandru dell-esperjenza ta' Ġesu bħala salvatur tal-bniedem fi żminijietna. U li dan se nagħmluh f'kuntest iva anke ta' taqbida fejn mhux kollox ħajkun plain sailing għall-Knisja f'Malta, għan-nisrani f'Malta fis-żmien li ġej. Imma din mhijiex l-aħħar tal-Knisja, mhijiex l-aħħar tad-dinja, din hija bidu ġdid għall-Knisja f'Malta. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina sliem.